Il-Pulizija qed tinvestiga l-qtil ta' 3 ċikonji bojot oħra li ġew irkuprati miż-żona tal-Matab hekk kif dawn kienu qed jirritornaw minn Għawdex kmieni wara nofsinhar u mifhum li l-Pulizija arrestat anke raġel b'konnessjoni mal-qtil ta' dawn iċ-ċikonji. L-asafar ittieħdu għand veterinarju li ċċertifika li dawn inqatlu kawża ta' ġrieħi ikkawżati minn arma tan-nar. Dan ifisser li sissa huma 7 il-każi konfermati ta' ċikonji li nqatlu kawża ta' sparar fuqhom. Il-ġimgħa l-oħra 18 il-ċikonja bajda għaddiet minn fuq Malta u nhar il-ġimgħa 4 u s-su 4 minnhom intlemħu jinqatlu. Issa nqatlu 3 oħra. Fi stqarrija BirdLife Malta ddikjarat illi mill-qata ta' 18 il-ċikonja għad fadal bis-6 bl-istess għaqda tajt illi għalkemm seba' biss intlemħu jinqatlu m'hemmx wisq dubju li l-5 l-oħra inqatlu wkoll minn kaċċaturi. Apparti r-raġel li kollox jindika li ġie arrestat brabta mal-qtili ta' 3 ċikonji li ġew irkuprati miż-żona tal-Matab, fl-istess waqt kaċċatur ieħor James Magri ta' 41 sena, residenti l-Buskett, għadu qed jinżamm arrestat fuq akkużi li sparaw qatel 4 ċikonji li kienu jiffurmaw parti mill-istess qata. Fi sqarrija b'reazzjoni għal qtil ta' 3 ċikonji oħra, BirdLife Malta qalet illi qed tistenna azzjoni ċara mill-Gvern illi turi li mhux se jittollera aktar atroċitajiet bħal dawn, speċjalment issa li jidher biċ-ċari li l-għaqda tal-kaċċaturi tilfet il-kontroll tal-membri tagħha. Il-BirdLife fakret illi fl-2014 wara l-qtil ta' ċikonji bojot fil-Matab, il-Gvern kienu għalla l-multi. Mid-dera dan ma kellux effett peress li f'dawn l-aħħar snin il-kaċċa illegali żdiedet, qalet il-BirdLife. Wara l-qtil tal-ewwel grupp ta' 4 ċikonji l-għaqda kaċċaturi San Umbertu qalet illi tqis il-qtil ta' asafar protetti bħala qatt kundannabbli fis-soċjetà tal-lum illi jista' jitqies biss bħala qatt kriminali. F'Malta għandna l-aktar pieni ħorox għal każi simili iżda xorta minn ħin għal ħin jitwettaq xi att simili minkejja li l-maġġoranza tal-kaċċaturi osservaw il-liġi, qalet l-għaqda KSU. Bl-istess mod il-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba Konservazzjonisti l-FKNK kienet ikkundannat il-qtil illegali ta' asafar protetti u kienet sostniet li se tkun qed taħdem biex teqret għal kollox il-kaċċa u l-insib illegali mill-Gżejjer Maltin.